Mela wieħed mill-kummenti li ħafna drabi nisimgħu wkoll minn sezzjoni tal-popolazzjoni li il-BirdLife jagħmlu għal flus biss. Naturalment mhuwiex minnu, naturalment il-BirdLife Malta hija NGO, għandna bżonn il-flus biex nagħmlu l-operat tagħna, imma aħna ma nagħmlux għal flus biss, anzi nagħmlu kollu mill-qalb għan-natura, speċjalment għall-asafar li huma speċjali għalina. Meta mmorru niġbdu l-asafar feruti, meta aħna mmorru nistudjaw l-asafar, meta aħna mmorru u nimmaneġġjaw ir-riservi tagħna, jew mmorru anke fl-iskejjel biex nispjegaw lit-tfal l-isbuħija tan-natura, dik ma nkunux qed nagħmluha għal flus. Dak il-kumment li aħna rridu nagħmlu kollox qisu għal flus huwa kumment żbaljat totalment, imma inħeġġeġ il-nies kollha illi jemmnu f'dak li tagħmel il-BirdLife biex jissieħbu membri tagħna. Meta tissieħeb membru tagħna inti tkun ukoll qed tgħin il-BirdLife Malta tkompli bl-operat, imma anke tkun qed tittina dik is-saħħa li nkunu nistgħu nikkonvinċu iktar lil dawk li qed jieħdu d-deċiżjonijiet dal-pajjiż, il-gvernijiet, entitajiet kbar. Importanti li aħna nuru li warajna hemm numru ta' nies li qed jaqblu mal-valuri tagħna. Għaldaqstant inħeġġeġ il kulħadd li jissieħeb bħala membru tal-BirdLife Malta.